Itlaq issa l-ġid ta' Malta u għal-ħaddiema li m'għandhomx l-eluf bħal m'għandek int. Dan kien il-messaġġ li twassal waqt protesta li ġiet organizzata mill-Laqda Repubblika 2 filgħodu quddiem il-Bank Ċentrali ta' Malta, fejn diversi attivisti tas-soċjetà ċivili talbu għar-riżenja tal-Gvernatur tal-istess bank Edward Cicluna. Il-President tal-Laqda Repubblika Vikjan Cremona spjegat kif Edward Cicluna tiġib l-interessi tiegħu l-ewwel, tant li sejħiltu egoist u li qed jagħti bissieq lill-ħaddiema. Bħala attivisti huma għamlu appell sabiex Edward Cicluna jkun den tal-kariga li jokkupa u jirriżenja minn jeddu għal ġid tal-pajjiż. Ma' Net News Vikjan Cremona kompli tissostni l-appell tar-Repubblika sabiex Edward Cicluna jirriżenja llum qabel għada, hekk kif il-ħaddiem stess qed jispiċċa jbagħti minħabba fih. Il-periklu li nitilfu l-investimenti f'Malta għax bla investimenti pagi m'hemmx u overtime inqas u inqas. Jiġifieri huwa importanti li aħna nifhmu li meta jkollok gvernatur mhix li b'korruzzjoni, awtomatikament in-nies il-pajjiżi barranin li jkunu se investu f'Malta, l-investituri li se jkunu investu f'Malta, jibdew jaraw jekk hux jaqbillhom jinvestu f'Malta għaliex hemm sinjali ta' korruzzjoni. Mela aħna qegħdin nipproteġu il-ħaddiem Malti u qegħdin ngħidu itlaq għaliex aħjar titlaq persuna waħda milli jitilfu x-xogħol ħafna nies. Vikjan Cremona sostniet li minħabba Cicluna bħala pajjiż qegħdin friskju li nieħdu daqqa serja fuq l-investiment u hawn fakret kif Malta diġà dilfet ħafna investimenti meta ġejna grey listed u ħadna daqqa fuq ir-reputazzjoni tagħna.